ċurilu beda jidher dan ir-riklam fuq TVM. Iva, smajt sew, tilab mat-Taljani jew mal-Ingliżi u qabel titrenja magħhom. Għall-ewwel ħafna m'hemmnuhx. Għaliex? Għax dan ir-riklam kien jitlob lin-nies li japplikaw biex tnejn minnhom jintażlu biex jilagħbu fit-tim Ingliż u fit-tim Taljan. Jilagħbu ma' plejers bħal Schillaci u Gascoigne. Ir-riklam jibda jitwemmen. L-ewwel ġurnata f'Taqali. Kif wasalna diġà sibna xi plejers jistennew. Japplikaw il fuq minn 150 persuna. Minnhom ridu jintażlu tnejn biex jilagħbu ma' dawn il-plejers. Hawnhekk f'Taqali qed jiltaqgħu għall-ewwel darba l-applikanti ta' din l-avventura unika. Coaches Maltin fosthom il-plejer Bużu jibdew jaraw xi sarfu dawn il-plejers. Jien diġà konċert li t-Taljani se jirbħu. Għadu penalti kull wieħed. Imma nagħmluha forma ta' competition. Tat-Taljani għalihom hawnhekk, tal-Ingliżi wara xulxin għalihom hawnhekk u nagħtu wieħed wara l-ieħor. Sirna nafu li uħud minnhom għandhom laqam. M'għandek laqam? Ejja, is-sufu. Is-sufu? Il-Milan jgħiduli, il-laqam. Ma aħjar ma ngħidux. Il-friża. Le mhux għax kiesaħ. Kont naqra fuq ruħi meta kont żgħir. Kont imqareb. Staqsejna l dawk li applikaw xi preferu lejl ma' Angelina Jolie jew jilagħbu f'logħba ma' plejers kbar bħal Gascoigne u Toto Schillaci. Tażel jew lejl ma' Angelina Jolie jew tużem f'din il-logħba. Nużem fil-logħba. Ejja, vera diffiċli ma xorta l-logħba nażel. Huma ġejjin wara kollox mhux Angelina. Ġifni daru għalaj. Nilab dil-logħba l-għajer. Għax tismani l-mara. Tonni. Trikki, ta' ma lojal għal-partner u ġifiri futbol. Forsi xaħti ma mux Angelina Jolie najlek ju. Għajli mi. Charlize Theron, per eżempju. Najla romantika ma' Angelina Jolie. Dan JP, iżom mat-Taljani, iżda meta wasal u ra li japplikaw ħafna mat-Taljani ħass li kellu iktar ċans mal-Ingliżi. U qal li jżomm mal-Ingliżi. Tani l-verità, sa meta ġejta u rajt ħafna mat-Taljani u ftit mal-Ingliżi. Qed tisma' nintaħa mal-Ingliżi jew forsi. Inti mat-Taljani żomm. Imma hemm kunċett wara ja. Jiena inżomm mat-Taljani u tfajt mal-Ingliżi, jekk just in case jażel li tex kemm nal-mibla lejn il-fuq waqt il-logħba. Jekk jgħidulhom li jridu joqogħdu mingħajr alkoħol u sess biex jilagħbu, x'i jagħmlu? Jekk jgħidulek qabel il-logħba m'hemmx alkoħol u m'hemmx sess, se tagħmel? Qabel il-logħba noqgħod. Skont, mbagħad jekk jgħidlek x'għal ġimgħa xahar u hemmhekk tibda l-problema mbagħad. Ċettaw. No problem. Efhem dejjem nagħmilha. Ma naħsibx ħajfdallek saħħa jew moħħ biex tilgħab il-futbol jekk tagħmel waħda minn dawk l-affarijiet hu. Insomma, xorb mhux problema, sepsess jekk tagħmel mhux ħajrek qatt naħseb. Fimni l-alkoħol mhux problema x'ina ma nixrobx. Is-seks ikun għandha problema fimni. Imbagħad naraw. Jgħidulkom li qabel il-logħba m'hemmx alkoħol u m'hemmx sess. Nabdomu, m'hemmx xi tagħmel. Mbagħad wara l-logħba kollox. Miksel meċ wara. Leġijiet u mbagħad wara. Feċ. Indunajtu lil min jiġbaħ dan? Lill-plejer tal-Milan Gattuso. Jitqasmu l-passes u l-coach jispjega x'ser jiġri. Biex niskorjaw fan game di sabiħa bġiex tiblalen. Ballun fejdek, noqala fuqu, zomni, ma dax naqaw. Noqala fuqu, pass, goal, blow white, inti, u menem, come on, all right, zammeltu, snajt, zomni, go, to zero, iħor, all right, ċaqna, Bas kufti tħanamlu stretching tajjeb, issaw, moment li namlu stretching.
qed immut. Jiena għalhekk ġibt in-ners fejnu biex kif tieqa' fil-pompa jibda jtini. Hawn ħafna iffissati, dan għandu misluta ta' Manchester United. U issa se nitlu fid-dar ta' Kevin Mifsud. Ma min iżomm? Mhux ovvja, araw kif nu fissat. Biżejjed ngħidu li d-dar jisimha għal dik li hija magħrufa bħala d-dar tal-Manchester United, Old Trafford. Familja kollha aħna mal-United anke l-mammi. Ġieli meta kont żgħir kont ninħasel dak iż-żmien. Tgħidli Kevin, skorjattali, tafhom ukoll il-plejers. Ej, issa tipprova nderri l-mara. Il-mara ma tantx tħobbu l-futbol. La-volja u ġew ma tantx għandek għażla ta'. Ikompli training għat-tieni ġimgħa. U jiġu l-judges minn barra. Din ma' żewġ mill-judges fej bdew il-judging tagħhom hawnhekk jaraw daw il-footballers jilabu u jitrenjaw. Ħansaqshom ftit fuq il-livell. I think the level of quality is pretty good actually. From what we've seen them do a few skills and a few drills. Imma aħna nnotajna li dawk it-tliet judges temlinna kitbu. Linna. Jidher li l-players malajr għamlu ħbieb. Għalkemm is-sens ta' kompetizzjoni xorta beda jinħass iktar ma bdiet toqrob il-partita mal-istilel tal-futbol. Il-judges jagħmlu l-għażla tagħhom. Min ser ikunu l-5 finalisti għal kull tim? U min jaf min ser ikunu dawk iż-żewġ fortunati li se jagħlabu f'taqali mal-Benjamini tagħhom li min jaf kemm il-darba raw biss fuq it-televiżjoni f'xi World Cup.